Salerni tana xej Inter 5. Total football. Dak kull ma qed nagħmlu bħalissa naraw il-lobby tal-Inter u l-Inter qed ituna spettaklu loba wara loba wara loba. U llum kif qegħdin taraw ukoll fit-titlu tal-video li għamilt li se pratikament jitkellem waħdu. Total football ġewwa l-Areki. Tgħidu li ma s-Salerni tagħna waħati milli jinsaf il-klassifika. Granted, jiġifieri imma l-lob li qed nilagħbu llum fil-fattank il-kummentatur li kont qed nara l-logħba fuq Luka Marchegiani ta' Sky beda jgħid lob tal-PlayStation dan u dan l-argument jiġi msaħħaħ b'mod partikolari fl-azzjoni tal-tielet goal meta rajna diversi passes u mbagħad l-aħħar assist ta' dak il-plejer li Ibrahim Diaz huwa aqwa minnu li llum għamel żewġ assists by the way, it-tielet u l-ewwel goal. Il-ballun mbagħad Maran Sanchez li spara ġewwa. L-isbaħ goal però kien il-goal li qegħdin taraw fuq l-isfond, il-goal ta' Perisic li kien bullet header assist tajjeb ħafna ta' dak li Ibrahim Diaz huwa aqwa minnu skont ċertu nies. 4 punti, Bilħaq. Rittu tiġu 10 fuqna. Issa qegħdin 4 punti fuqkom. U fadal Milan Napolijat il-ħadd li ġej. Jiġifieri. Imma insomma l-kampjonat qed tfadallu. Komplu nitkellmu fuq il-logħba. Jiġifieri komplu nitkellmu fuq il-logħba għax naħseb aħjar hekk. Biss kien gow sabiħ ta' Perisic u kol Çalhanoğlu ta' assist tajjeb li nerġa' ngħid Ibrahim Diaz aqwa minnu u skużawni qed nkun naqra fit fuqha. Imma Dumfries kellu logħba kbira llum ukoll speċjalment fl-ewwel taqsima kien dak il-freċċa rassa li kien Hakimi. Fil-fattank fuq il-forums interisti qegħdin jgħidu Hakimi hu kien hemm min qal. Jiġifieri Skurja Gagliardini wkoll illum il-ftit li daħal. Jiġifieri le kienet logħba tajba u ta' min isemmi is-sejf li ġab Handanovic fil-gowl l-anzi meta konna xi tnejn b'xejn minn għalija ġab ballun fuq Simi u Samir ġab dak is-sejf mill-isbaħ. Għandiri bravo Samir ukoll. Issa biħajja di aħna dmirna minniħ. Issa min irid ilħad fil-għaxija jista' joqgħod jibla l-popcorn u jara li t-tnejn ta' warajna jitqatlu bit-tama li jiġu draw. Jiena żgur mhux se nkun qed nara d-darts bħalissa min jaf nisew jaf li f'dan iż-żmien tal-miliet l-attenzjoni tiegħi tkun fuq il-kampjonati mondjali tad-darts. Skurja Martinez ukoll ta' min jgħid imma fimni issa ħarsitna tmur fuq il-logħba apparti l-logħba ta' dawk, l-aħħar logħba tal-istaġun se tkun nhar l-4 kontra Torino fis-6:30. Joseph Brinkat qed temmen isek is-Santonello. Joseph, bil-mod ma rridux ninsew li għandna kalendarju tal-biża' f'Jannar u frar. Jiġifieri kalendarju li ħajibda mal-Bologna barra minn darna, mbagħad hemm Inter Lazio, Superkoppa mal-Juventus, Atalanta Inter, Inter Venezia, il-waqfa, id-derby, Napoli Inter, Inter Liverpool, jista' jkunu konna xi logħbiet tal-Koppa Italja wkoll fin-nofs, biss biex nibda nemmen ħalli nkun qed iwieġbek Joseph. Ejja ħanħallu dat-ċiklu infernali jgħaddi, jekk sa frar jgħaddi frar u nkunu għadna l-ewwel u mbagħad iva l-fejlem m'għandix nemmen li dik il-ħolma imsejħa tinistilla tista' ssir realtà. L-aħħar kumment nixtieq li naddih naqra fuq Christian Eriksen illum uffiċjalment reċessa l-kuntratt. Christian nirringrazzjak minn qalbi fisem il-poplu kollu interist, dmirek mhux tal-li qdejtu tal-li tajtna dak li kont qed nistennew. Jien ma ninsa minn għandek mhux se ninsa żewġ affarijiet. Dak il-free kick spettakolari fil-Koppa Italja f'dak id-derbi tal-Koppa Italja li bih. Naħseb kien it-turning point ta' dak l-istaġun meta tfajna l dawk il-barra
l-ewwel u mbagħad tajnihom it-trab fil-kampjonat u mbagħad il-gol skudetto fil-fema tiegħi illi għamilt mal-Ispezja vera li kien mbagħad il-lig ħad neħlada ma naħseb li x'inhu il-gow tal-iskudetto ikun ta' Christian Eriksen. Min qalbi nirringrazzjak, nawguralek il-ġid kollu tad-dinja, Voldiri, jalla dak illi bħala plejer ma stajtx tirbaħ forsi tibda karriera bħala coach u bħala dirigent, forsi tkun tajb biżjed biex tidħol magħna terġa' f'roli oħra. Imma żgur li mnuħ nista' ninsewk fil-fatt kien kontra l-Crotone dak proset Joseph. U nawguralek il-ġid kollu tad-dinja u iżjed. U grazzi tas-servizz kbir illi tajt lil-kuluri suwed u blu. Naħseb li għallejla tkellem biżżejjed, iżjed tard intikom l-aħħar aġġornamenti fuq il-kampjonat mondjali tad-darts. L-aħħar video tas-sena se jkun nhar l-erba' wara l-logħba Inter Torino, mill-bqija jekk qed taru l-video minn issa dalwaqt se jkun fuq YouTube fejn ukoll hemm il-programmi kollha tal-intervista li kellna matul din is-sena plus il-programm tal-bieraħ li nissuġġerilkom jekk kuntum dilettanti tal-Formula 1 segwuh għax kien huwa naħseb li sbaħ programm laqgħat kellna. Għamil bħal ma dejjem ngħidilkom komplu segwuna fuq Facebook, komplu segwuna fuq YouTube u kif tlestu minn dan kollu ħamlu li xjaten tridu. Illi tajp il-kulħadd ħbieb u bħal dejjem Forza Inter.